Ma tkun xi ħaġa tassew spettakolari li nissuġġerixxi li ħadd ma jitlef. Malli tidħol l-imqabba fl-għeliq minn fejn jinħaraq in-nar, issib jilqawk żewġ torrijiet tal-ħadid. Laqda tan-nar Madonna tal-Ġilju ramathom għall-ewwel darba għall-ispettaklu Symphony of Stars. Ma' TVM News, id-diżinjatur tal-ispettaklu piromużikali Wayne Falzon spjega li mit-torrijiet in-nar issa jinħaraq b'mod sinkronizzat mal-mużika, b'effetti u b'kuluri mill-aktar innovattivi. Ħankunu din naħarqu l-ewwel darba minn ġel imqabba fuq ġistrutturi, effetti totalment oriġinali, ġifieri mhux effetti li rajna f'irħula oħra. L-ispettaklu sa jittella nhar is-sibt li ġej. Il-ħruq jibda mid-9:09 ta' filgħaxija fil-bypass prinċipali tal-imqabba. Nibdew l-ispettaklu b'silta sinkronizzata mal-mużika ta' madwar 5 minuti, wara jsegwu murtar tradizzjonali tal-beraq kif ukoll tal-kulur, u mbagħad għandna spettaklu ta' madwar 20 minuta li f'dan l-ispettaklu ħankunu din naraw propjament it-torrijiet li għandi warajja jieħdu l-ħajja. Ġifieri hemm spettaklu ta' 6 siltiet mużikali b'kollox. Il-President tas-Soċjetà Mużikali Madonna tal-Ġilju tal-Imqabba, Joseph Zammit, qal li attrazzjoni oħra f'dan l-ispettaklu hi tapit mekkanizzat ta' 90 metru. Fuq 21 arblu, 52 Universal, tul ta' 280 piet, 10,000 gass il-fuq minn 2000 fintuna, dan ħajkun tassew spettaklu mill-aqwa. L-annu li bih jinkiser rekord nazzjonali. Ir-rekord jikkonsisti fl-akbar tapit fuq sistema ta' Universals. Sewwa, jiġifieri huwa tapit li anki mill-vista tal-bypass ħataraw li jiddomina l-għeliq tan-nar. It-tema magħżula għal din is-sena hi diski Spanjoli.